Il-Gvern da strateġija ġdida s-servizz pubbliku blan wara jkun li dan jibqa' jagħti servizz ta' eċċellenza. Ħabbar dan is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu u li attendew għalija l-ogħla uffiċjali fih dan is-servizz pubbliku. Waqt id-diskors tiegħu s-Sur Kutajjar spjega kif din l-istrateġija bl-isem lejn servizz ta' eċċellenza se tkun maqsuma fuq perjodu ta' 5 snin u tinkludi fiha 45 inizjattiva. Qed nitkellmu fuq servizz ta' eċċellenza li tfisser li allura jkollna servizzi pubbliċi mingħajr intoppi, servizz pubbliku li l-klient ma jaqtax qalbu li jużah, li jkun aċċessibbli ferm iktar aħjar, li itik ħafna iktar milli tistenna minnu. Fil-fatt l-istrateġija se tkun maqsuma wkoll skont temi differenti li se jservu bħala programm ta' ħidma biex titwettaq din il-viżjoni fi żmien stipulat. Il-Kap taċ-Ċivili rrimarka diversi kisbiet li jagħmel is-servizz pubbliku fl-aħħar snin fosthom il-fiduċja li komplet tissaħħa fl-amministrazzjoni pubblika u rikonoxximenti internazzjonali fosthom fil-government u s-servizzi diġitali tal-Gvern. Mingħajr l-ħtieġa ta' kwoti llum il-ġurnata n-nisa jagħmlu xi 48% tal-persuni f'livelli ta' deċiżjonijiet mal-Gvern. Imma iktar minn hekk qegħdin nipplejsjaw minn servizz pubbliku li kien issue politika fl-2013 illum il-ġurnata imqiegħed fl-ewwel post fl-Ewropa fejn jidħol li government, jiġifieri fejn jidħol l-online government, eċċetera. Mhux li ssib postok fl-ewwel post taħdem għalih, imma l-isfida li tibqa' hemmhekk. Din l-istrateġija ġdida flimkien mal-proċess ta' tiġdid li għadda minnu s-servizz pubbliku bejn l-2013 u l-2021 huma dokumentati f'żewġ pubblikazzjonijiet separati u li jistgħu jiġu aċċessati b'mod elettroniku mis-sit tas-servizz pubbliku.